Alla tani sorprendi, vera? Verevla. Is come tons conventi. Alla sorprendina continuamente. L'um ħajti għal kem kbirt isni jena isni tifel zaħi ta' ktib kollu stampi u kull folja, allora, kull ġurnata li taħdi hemm xi ħaġa sorprendenti. Sorprendenti li nistaw inservu l-mulej alla tana ġurnata wara ġurnata. L-emil tal-law sorprendenti għal dawk li huma mitlufa u għadhom websa kontra alla. L-emil tal-la jissorprendjom u jirrabjom. Għal dawk li huma niedma, midinbin niedma bħalna, l-emil tal-la jissorprendina u jferraħna. U jferraħna. Immaġinawkom teħxu fl-ewwel seklu fraħal ġkejken jismu Nazaret. Fitri partikolari, fejn taf il-fittarf ta' triq ħanut tal-Massu d'Axxa. U darba kellek bżonn tixtri banketta u mort għand da' Ġesu magħruf Ġesu bin Ġuseb. U xtrajt banketta minn għandu ħatlu bidejh notajtlu l-kallu f'idejh maħabba x-xogħol. Notajtu kif kellu jimsaħ l-għaraq minn ġbinu. Raġel li jgħix fl-istess triq tiegħek. Illi jmur is-sinagoga kull nhar ta' sibt miegħek, però darba waħda dan l-istess Mastru d'Axxa jqum biex jaqra mill-profeta Iżajja pass li jitkellem dwar il-Messija. U Ġesù gerbeb l-iskroll tagħ lura lill-qaddej u lin-nies li kien qed jisimgħu qalilhom din l-iskrittura li għandna kif qrajtilkom illum seħħet fil-preżenza tagħkom. X'sorpriża dik vera! Dan l-istess Mastru d'Axxa li xtajt il-banketta minn għandu huwa l-Messija. Luqa jgħidilna illi s-semija kollha kienu bajnhom imkaħlin fih jisimgħu x'lest biex jgħidilhom. U appuntu Ġesù baqa' jissorprendihom. Għaliex semmilhom il-fatt illi fi żmien Eliżew wieħed mill-profeti kbar tagħna kien hemm ħafna mġidmin f'Iżrael fost il-poplu tagħna. U frattant ħadd minnhom mandaf ħlief Naaman is-Sirjan, wieħed barrani, alla xeħet il-ħnina tiegħu fuq ġeneral tal-armata Sirjana. Dana il-qaddejja tal-mara tiegħu kienet skjava l-udija u lill-martu qaltu għax ma tibatux Iżrael lil-żewġek u hemm profeta u jfejqu. U l-istorja ġrat illi Eliżew illi Naaman finalment inaxxilu jmur u sorpriża oħra anke f'dil-istess storja meta preżenta ruħu quddiemu Eliżew qas biss indenju joħroġ mill-kamra ma bagħad għaddej u qallu għajdlu jmur jinħasel 7 darbiet fix-Xmara Ġurdan. Ġifier biex nindaf mill-ġdiem hemm bżonn nagħmel din ħaġa redikola. Naħħasel ġoxmara maħmuġa, fatti Naaman rabja, rabja ħafna. U qal, aħna għanna fis-Sirja xmara farfar u xmara oħrajn notfa. Sorpriża, sorpriża waħda wara l-oħra. Kif aħna dak il-Naaman is-Sirjan indaf bil-grazzja tal-Alla, kien hemm ħafna nies li jikkwalifikaw aktar minnu li kienu Lut u mhux pagan bħalu. Vera? Frattant Alla għażel lilu biex jindaf bil-bit il-qaddej tiegħu Eliżew. Alla jissorprendina il għaliex ma nistgħux nifhmu kif inaddafna bid-demm tal-ħaruf. Vera? Sorpriża illi tibqa' tagħti lewn ġdid il-ħajja tagħna. Li aħna ndafna jien illi ma kontx aħjar ma' ħadd ieħor, frattant Alla b'sorpriża kbira xeħet il-ħarsa tal-ħinja tiegħu partikolarment fuqi. U jekk din il-ħaġa ma timmeravigljanix, jekk din il-ħaġa ma timdinix b'sens ta' għaġeb
Jekkatna edhe ħarsu li ħajjitna bħala boring, aktarx mill-li eċitanti ġurnata għar ġurnata, forsi għad maħnix nifmu kem ta' bil-ħa għalla tana u għalla ta' sorprizi mill-ikbar net. Lax min jista, min seta jipretendi, għas id-disċipli ta' Ġesu stess ma pretendewa, illi Ġesu kellu jqu minn bellim with, sorpriza ta' sorprizi kbar. Pero anke sallum il-ġurnata, sallum il-ġurnata Kristu li bent Alla jibqa' jissorprendina, jibqa' jissorprendina billi jistedinna għalikla u s-sultan ta' Slaten jistieden lilna li ħadd ma jafna, laqas minn pajjiżna stess, min jafna? Min jafna? Fuq li ma' gazzetti, fuq li ma' bulettin tal-aħbarijiet qed nissemmew. Ma jistedinna biex nersu mal-mejda tiegħu biex ikolna komunjoni miegħu. Għamil kikol li nirċievi jitra minn Buckingham Palace. U jgħidu li għandek okkazjoni ta' darba din li tiġi tiltaqa' mar-Reġina Eliżabetta t-tieni. Jiena kieku mmur u ngħid din ħannisilha fid-dajri u ma ħan ninsiha qatt, vera, imma qas nippretendi, qas nippretendi f'elf sena li taġa tistedinni. Mhux vera x'darba hija biżejjed, mar-Reġina jien li minn xejn. Imma raw is-sorpriża. Mhux darba. Aħna tal-laba mistednin biex nerqsu mal-mejda tas-sultan tas-Slaten mhux darba minn ħadd għal ħadd. U jekk qed nitilfu dis-sorpriża inkunu tellifa, inkunu tellifa kbar il għaliex Alla qiegħed iva b'kondixxendenza, Alla qiegħed jitbaxxa biex aħna niklu miegħu. U kif niċċelebraw dil-komunjoni? Tajjeb kieku aħna nista' d-dinja u nirraġuna bħal nista' d-dinja nagħmlu xi trikors mil u bl-antipasto u ma ikla mill-aktar sempliċi. Li tiffukalna l-ħarsa tagħna fuq Ġesu Kristu, Ġesu l-ħaj, Ġesu li kien mejjet u issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.